It takes less than 3 minutes to save a life. You hear a lot of screaming and chaos and panic. Should I do something? People are already trying to help. A person came running and shouting, "The child is dead." No time to think, just act. I ran, I screamed at the top of my voice, "I'm a nurse, get the child on a flat surface." Just act now. Give 5 rescue breaths, start compressions and keep on going. She cried. She is alive. Dan kien il-messaġġ dwar l-importanza tal-ewwel għajnuna ta' Claire Catanzaro, infermiera li salvat lil tifla ta' 4 snin hekk kif kienet qed tgħereq f'pixxina pubblika fl-aħħar ta' Ġunju li għadda. Wara diversi każi ta' persuni li kienu se jgħerqu, id-Dipartiment tal-Infermiera fl-Università ta' Malta ħassew li bżonn li jqajmu għarfien dwar dak li wieħed għandu jagħmel f'każ li xi ħadd ikun qed jgħereq. Madwar id-dinja kollha jkun hemm madwar 6,000 każ ta' mewt kull sena, medja ta' 5 persuni f'Malta. Wieħed mill-organizzaturi ta' din it-taħdida, Bela Fiorentini, għalilna iktar dwar l-importanza tal-għarfien dwar dan. Drowning huwa r-raba kawża ta' mewt għal minħabba inċidenti li m'għandux jaqsmu ma' mart ġifieri. U għalhekk hija xi ħaġa serja ħafna u xi ħaġa li ma tantx hawn awareness fuqha. U talks bħal daw iżidu l-awareness tan-nies biex ifittxu training, etc. Fit-taħdida ntqal li wieħed ma jriqx biss f'pixxina jew fil-baħar iżda saħansitra fi ftit ilma bħal fl-iskatur. Dan hekk kif wieħed ikun qed jgħereq la darba ras tkun taħt l-ilma u mhux neċessarjament il-ġisem kollu. Ġie spjegat li wieħed jipprova jżomm min-nifs biex ma jidħolx ilma fil-pulmun, iżda wieħed jgħajja mingħajr ossiġnu u jkollu jibda jieħu nnifs. Dan b'riżultat li jibda dieħel l-ilma fil-pulmun. Bela Fiorentini għalinna dwar l-importanza li wieħed jitgħallem l-ewwel għajnuna. Aħna dejjem nenfasizzaw l-importanza li n-nies imorru jagħmlu first aid courses, dik hija xi ħaġa fundamentali. Intqal li huwa importanti biex wieħed ma jiċċajtax meta jkun viċin l-ilma bħal jiġi mbuttat. Qal li l-ħsara li ssir hija kbira anke jekk wieħed isalva. Sostna li m'hemmx mod kif jitneħħa l-ilma mill-pulmun qabel ma ssir ħsara sostanzjali. Dan hekk kif l-ilma jrid jitneħħa f'inqas minn 3 minuti u b'hekk huwa impossibbli.